Wara li din il-ġimgħa rekord preċedenti ta' każi ġodda inkiser mhux anqas minn 3 darbiet u meta issa spiċċajna bi 3000 każ attiv, il-Prim Ministru Robert Abela mistoqsi x'beħsibu jagħmel wera ruħu għal kollox mhux ippreparat. Staqsejna lill-Prim Ministru dwar is-sitwazzjoni prekarja li ġabna fiha u kif beħsibu joħroġ lil pajjiżna minnha. Robert Abela jgħid li għandna nqabblu ruħna ma' pajjiżi oħrajn u saħansitra li is-sitwazzjoni għadha waħda stabbli. Ikkumpara lil pajjiżna ma' kull stat membru ieħor fl-Unjoni Ewropea u ngħidlek illi meta inti tagħmel dal-eżami komparattiv, iva pajjiżna jinsab aqwa minn kull pajjiż stat membru ieħor fl-Unjoni Ewropea. F'pajjiżna għandna sitwazzjoni li mill-lat mediku għada waħda stabbli u bil-miżuri li se nkunu għadin inniedu se niżguraw li din tibqa' waħda stabbli. Iżda mhux tal-istess idea diversi assoċjazzjonijiet u unions li jirrappreżentaw is-settur mediku li fl-aħħar sigħat widbu serjament lill-Prim Ministru dwar is-sitwazzjoni preżenti. Dak li qal Abela kien imgiddeb ukoll mill-istatistika taċ-Ċentru Ewropew tal-Mart Infettiv li jpoġġi lil Malta propju fl-ewwel post fl-ammont ta' każi ġodda ras għal ras fost il-pajjiżi kollha Ewropej. Net News kellu aktar domandi x'jagħmel il-Prim Ministru fosthom dwar il-proċess tal-vaċinazzjoni li dwaru hemm ħafna mistoqsijiet l-aktar minn anzjani, anke ta' aktar minn 80 sena li għadhom ma rċevewx l-appuntament għat-tilqim. Prim Ministru tfaddal li ftit mistoqsijiet mhux ħażin. Prim Ministru. Prim Ministru għandi iktar mistoqsijiet, inti għad li se tweġibni l-mistoqsijiet kollha, Prim Ministru. Abela l-ewwel kien se jaħrab imbagħad reġa' bdielu u dar biex jirreaġixxi. Iżda anke hawn minflok għażel li wieġeb u jserraħ ras il-poplu infexx f'attakk partiġan. Kieku llum hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern mhux qed nitkellmu dwar pjan ta' vaċċinazzjoni imma għadna mingħajr it-tilqima. L-iskumdità tal-Prim Ministru għal mistoqsijiet dwar il-pandemija u tweġibiet b'attakki partiġani jikkontrastaw ħafna mal-mod kif fil-ġimgħat u x-xhur li għaddew dejjem tax jifhem li l-pandemija tinsab taħt kontroll. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. Verament qed ngħixu f'ġenna f'dal pajjiż qed ngħixu f'ġenna f'dal mument. Prim Ministru, inti għad li kollox sa tweġibni, Prim Ministru. Xorta qed taħrab jiġifieri Prim Ministru. Prim Ministru. Kristina Majra għal Net News.